Joseph Muscat mhux kredibbli meta jgħid li quddiem l-isfidi l-gvern joħloq l-opportunitajiet għaliex il-gvern Laburista m'għandux pjan fit-tul u l-mudell ekonomiku tiegħu li jkabbar il-popolazzjoni bla pjan qed joħloq diffikultajiet f'ħafna setturi. Dan sostnieh il-Partit Nazzjonalista b'reazzjoni għad-diskors li għamel ħadd filgħodu l-Prim Ministru Joseph Muscat. Rapporti internazzjonali u Ewropej fosthom tal-Kummissjoni Ewropea ikkundannaw in-nuqqas ta' pjan tal-Gvern u kritikaw in-nuqqas ta' ħeġġa f'bosta setturi fosthom dawk tal-ġudikatura. Il-Prim Ministru ġab l-iskuża ta' din il-kritika qawwija minħabba l-fatt li l-membri tal-Kummissjoni Venezja kienu ġejjin mill-Ewropa kontinentali filwaqt li l-liġijiet ta' Malta huma bbażati fuq dawk kolonjali. Għaldaqstant huwa ammetta li taħt dan il-Gvern fl-aħħar snin bqajna ma mxejniex ma' żminijiet. Filwaqt li Muscat ħambaq li l-kontijiet iridu nagħmluhom fl-aħħar tas-sena, l-istatistika uriet ċaru tont li Malta kien l-uniku pajjiż fl-Ewropa fejn naqsu il-pagi u s-salarji. Dan huwa riżultat tal-politika tal-Gvern bit-tkabbir tal-popolazzjoni bla pjan. L-istatistika uriet ukoll li x-xahar li għadda pajjiżna kellu l-aktar rata għolja ta' inflazzjoni mill-2017, bżieda fil-prezzijiet tal-ikel u l-prodotti essenzjali. B'reazzjoni għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Telija qal li dan kollu qed iwassal biex il-ħaddiema Maltin jispiċċaw f'morsa doppja dik ta' cheap labor bil-pagi li joqsu u żieda qawwija fl-ispejjeż tal-prezzijiet tal-affarijiet essenzjali dejjem jolew. Joseph Muscat kellu skuża oħra lesta għad-deficit li reġistra l-Gvern fl-ewwel xahrejn huwa sostna li saret nefqa kbira fil-proġetti kapitali bħat-toroq li qegħdin isiru minn fondi Ewropej grazzi għal ħidma ta' Gvern Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Lorenz Gonzi. Fondi li kellhom imorru għand bosta setturi iżda fil-maġġoranza tagħhom spiċċaw fuq settur wieħed u bħal ferħ ta' sija jridu jaraw fiex ħajonfquhom qabel jiskadi żmien stipulat mill-Unjoni. Il-Kummissjoni Ewropea stess ikkritikat in-nuqqas ta' ħeġġa tal-Gvern Laburista f'bosta setturi fosthom il-pensjonijiet li ftit li xejn kienu effettivi u li ma sar xejn konkret biex min jirtira jkollu pensjoni garantita. Dan meta pensjonant minn kull 5 qed jgħix fil-faqar jew fir-riskju tal-faqar. Is-soluzzjoni tal-Gvern Laburista għal dawn il-pensjonanti li qegħdin nibatu hija li jmorru jiddejnu fuq djarhom li mbagħad iħallsu ħuliedhom. Fl-aħħar net Joseph Muscat ammetta taħt it-tmexxija ta' dan il-Gvern l-ugwaljanza fost il-ġeneri għadha lura ferm, mod speċjali fejn għandu x'jaqsam it-teħid tad-deċiżjonijiet. Fil-fatt taħt il-Gvern Laburista n-nisa Maltin u Għawċin spiċċaw fost l-ar fl-Ewropa. Il-Gvern ta' Joseph Muscat jażel slogans bħal l-aqwa fl-Ewropa, lejra tad-dinja u l-aktar gvern femminista fl-istorja ta' pajjiżna. Iżda l-fatti juru b'mod ċar li fl-ugwaljanza bejn in-nisa u l-irġiel il-mara Maltija fl-Ewropa hija ta' qabel tal-aħħar.